Aġenti tal-Tal-Iip li ftaħru b'kuntatti ma' politiċi tal-Gvern meta kienu qed jinnegozjaw ma' dak li kien suppost klijent tal-Tal-Iip kienu sospiżi mill-programm b'effett immedjat. Dawn il-kummenti saru waqt li l-Ġurnalist ta' stazzjon Franċiż kienet jippoża ta' suppost rappreżentant ta' klijenti Afrikani. Miegħu rappreżentanti ta' ditta lokali, kawki advisors ftaħru b'kemm jafu nies fil-politika biex jagħtu l-impressjoni li setgħu jġibuha żewġ għall-klijenti tagħhom. Kien l-istazzjon Franċiż li għażel jaħbi wiċċ il-persuni li kien qiegħed jitkellem magħhom. Il-Gvern ċaħad b'mod assolutu kategoriku id-dikjarazzjoni ta' dawn ir-rappreżentanti li jista' jkun hemm min jagħlaq għajnejh fil-proċess ta' applikazzjoni ta' ċittadinanza b'investiment. Fi stqarrija ntqal ukoll li din id-ditta kellha 17% tal-applikazzjoni ta' klijenti tagħha irrifjutati. Dan kontra l-impressjoni li pruvaw jagħtu l dak li ħasbu klijent. Iktar minn hekk issa twaqfu wkoll applikazzjoni pendenti li kellha din id-ditta filwaqt li se ssir reviżjoni ta' applikazzjoni li diġà kellhom. Il-Gvern fakkar fil-proċess ta' due diligence li għandu l-programm ta' ċittadinanza b'investiment Malti. Fil-fatt il-programm Malti għandu 4 livelli ta' skrutinju. Intant fil-produzzjoni ir-rappreżentanti ta' ditta lokali semmew lill Ministru u imbonniċu qalu li kien jaħdem magħhom xi ħaġa li ċaħat u mhux minnha. Semmew lis segretarju parlamentari Ġulja Farrugia Portelli bħala ħabiba tal-mara ta' waħda mis-sieħba. Dan meta kien 32 sena ilu meta s-segretarju parlamentari u din il-mara kienu fl-istess klassi tal-iskola primarja. Persuna oħra ftaħar li kien jaf lill Prim Ministru fejn għal darb'oħra r-relazzjoni kienet mullura l żmien l-iskola meta kienu jużaw l-istess trasport. Intant il-produzzjoni tal-programm kienet talbet intervista lill-Gvern li tagħtilhom is-segretarju parlamentari Ġulja Farrugia Portelli. Iżda wiċċ imbuċ ma staqsew xejn fuq dawn l-allegazzjonijiet. Id-dokumentarju prova jissuġġerixxi wkoll kondotta mhux xierqa mill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona minħabba laqat mal-imprenditur lokali Kuti. F'dan il-kuntest id-dokumentarju semma il-konċezzjoni tal-Bajja ta' San George u l-Ministeru għat-Turiżmu. Iżda l-Gvern fakkar kif fir-rwol tiegħu bħala Ministru għall-Ekonomija, il-Ministru Cardona jiltaqa' regolarment ma' nies li huma investituri u msieħba importanti għall-ekonomija. Filwaqt li fl-istess ħin fakkar li mhux minnu li huwa il-Ministeru għat-Turiżmu li jagħti l-konċessjonijiet għall-bajjiet kif intqal fid-dokumentarju. Iktar minn hekk il-konċessjoni għall Bajja ta' San George diġà ingħatat fi żmien il-Gvern Nazzjonalista bekk kien hemm ċaħdiet kategoriċi ta' allegazzjonijiet li saru. Fuq kollox il-Gvern qal li jilqa' l-fatt li dawn l-allegazzjonijiet jistgħu jkunu investigati mill-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Hisler. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.